ħajja waħda għal-pinnis. L-Isla produċiet numru ta' personaġġi importanti għal Malta. Nibda billi nsemmi l-pittur Francesco Zara mis-seklu 18 li wettaq ħafna xogħlijiet fi knejjes hawn Malta. Imbagħad mis-seklu 19 nixtieq insemmi lil Louis Cicluna li huwa xi builder mill-aqwa illi kien emigra lejn l-Amerika meta kellu biss 17-il sena. Imbagħad għall-Kanada fejn bena aktar minn 140 bastiment tal-baħar u sar famuż għal kontribut tal-iżvilupp marittimu li għamel hemm. U aktar riċenti fis-seklu 20 tliet atturi mustaċċuni, Vittor Ingallia, Charles Stake u Charles Cluse. Ma rridx taħbija. Ma bissirek. Ma rridx taħbija ma. Le mhux hekk rid. U bħuti. X'inhu ħuti? Amar jixraq bir-rispett. Għax bla amar ismewit jisom dar mingħajru liet. U hija ħasra jekk joqtuh mejjed. U llum sammur niltaqa' ma' Senglejan li għadu kif rebaħ it-titolu l-isportiv tas-sena. Dejan għandu 23 sena u rebaħ diversi titoli fl-sports tal-pool u fil-fatt il-European Champion tal-Under 23s. Jien ta' prożuntuża li jien mill-ewwel ippreżentajt ruħi biex nilablu set, imma ma mortx ħażina, ġeddidt il-memorji ta' meta kont nilab f'Żożiti. Kienet rosa ħafifa di. Tajba, ma den ħanara. Inti waħda ħafifa tħobb jew? Jiena dik niftaħ biha u din nabbiha. Vera? Le? Ħabba biex ma nagħmel sara hekk, imma dik tihom id-daqqa biha. Okay. Normali. U ma mbagħad jaħankob nilabdi. Imma daw it-tnejn tiegħek, ġifieri. Mhux ftuħ sew jew? Iċ-ċuċċa tal-li ma nistax nilab Under 23 għax bistom. Ara. Tara. Naqra l-kontra dik kienet, kellim mura l-di. Ejja. Issa prova tini ċans, prova tilab xtajab ħafna. Iġviri inti tiġi għaw kull jum għal-4 sigħat? Niġi għal iktar mill-4 sigħat, imma 4 sigħat ikunu training, fim ġifieri wara ġurnata xogħol, prattikament. Niġi għaw ikun xejn ikun, fim ġieli nagħmel sal-10 bil-lejl hekk. Fim jekk nispiċċa fis-6 mix-xogħol, eżempju mmur nieħu xawer nieħu xi ħaġa u nibqa' ġejja training. Imma min jilab miegħek? Jew waħdek? Ġieli nilab waħdi, ġieli nilab mal-plejers tat-tim, ma xawek għandha tim Premier. Ġieli nilab ma' teammates speċi, imma inħobb nagħmel dik is-sija u nofs waħdi kuljum dejjem. Għax waħdek isek titrenja minn dak li tbagħtem minnu, hekk eżempju tbagħtem minn kolb bajda u kux. L-oħra titrenja lilu, fimt nitrenja 15 minutes kuljum ftuħ biss. Ġifieri niftaħ kif għamilt inti fil-bidu biex noħseb li l-bajda mal-faħħa fl-ebda pocket mal-ftuħ, għax dak importanti. Il-bija nitrenja normali mill imbagħad minnu line-ups, sessions li nagħmlu aħna nilagħbu. U normalment meta tiftaħ il-logħba u pereżempju inti tkun qed tikkompjeti barra. Lan u illi... Tiftaħ tagħmel kollox. Eżattu. Għalhekk jien nagħmel kwarta kuljum niftaħ biss, għaliex għax inti l-ftuħ huwa importanti daqs kull kolb li tilab. Anzi, kważi iżjed, għax l-ftuħ huwa l-ewwel ċans biex inti tagħmel kollox. Jekk inti ftaħtu mort telfa jew ftaħtu m'għamel xejn, iċ-ċans ħejħdu liħor, qed tifhimni, imma jekk inti ftaħtu għamilt waħda tipprova tagħmel kollox, qed tifhimni. Jien tliftu mill-ewwel rajt nejn għamilt waħda jew tnejn għamilt qabel. Għamilt waħda mal-ftuħ waħda mill-ewwel, jiġifieri. Tajjeb. Mela, ħankomplu. Kella bżonn naqra oħra saħħa. Erġa' ġbdu naqra raxqalek jogħġbok, sur direttur. X'għad? Għandi l-kompetizzjoni, tajba. Ħanejdlek inġibha tilab miegħi.
jien ndur ġol-Isla Senglejani semmewli wkoll lil Juan Battista Azzopardo li tiegħu hawn bust max-xatt. Tony ġellel malajr beda jgħid l-istorja tiegħu u kif dan Juan li ma kienx rid jaf biskola kien jintefa' ma' missieru hawn ix-xatt fejn akkwista s-sena ta' arkitettura navali li mbagħad kompla jistudja fi Franza. Spiċċa laħaq kulunell fl-Armata Navali tal-Arġentina u tant rebħilhom gwerer li sa semmew triq għalih ġo Buenos Aires. L-isla għandha 3 knejjes, l-ewwel waħda hija ta' San Filippo, Porto Salvo. Din hija punt ta' referenza għal kull min jidħol fil-port il-kbir għax tara mill-ewwel. Din il-knisja imbniet fl-1596 fuq inizjattiva ta' Dun Vincenz Caruana, it-tieni kappillan tal-isla. Imbniet għan-nies li kienu jgħixu fuq l-għolja tal-Mitħna, kif kienet magħrufa dak iż-żmien. Ġiet dedikata lil Madonna ta' Porto, kif juri t-titular li jinsab f'din il-knisja. Xogħol tal-artist Stefano Erardi. U din il-knisja ta' San Ġiljan illi xaktarx jgħidu illi kienet l-ewwel binja ġol-Isla xila mibnija mis-seklu 14. U l-Bażilika ta' Marija Bambina. U llum semmu niltaqa' mal-Arċipriet Dun Robin Camilleri. Dun Robin, inti ilek Arċipriet mill-2014. Għajdli xi ħaġa żgħira dwar il-karattru Senglejan. Il-karattru Senglejan huwa wieħed ferrieħi, hawnhekk il-poplu jħobb jiċċelebra. U fl-istess żbukkat, jiena bekk naqbel naħseb ta' zaqqi fommi ngħidu aħna bil-Malti. Tajba. Qegħdin tħallna fl-oratorju li ħafna Maltin, Awċin u anke barranin jiġu hawnhekk biex jagħmlu l-wediet lir-Redentur. Devozzjoni kbira li naf li tista' tgħidli xi ħaġa dwarha inti u xtara ta' kuljum hawnhekk. Din id-devozzjoni tmur lura l-ħafna snin. Niftakar meta sirt Arċipriet, waħda mill-affarijiet li kelli f'moħħi kienet li nagħmel ir-restawr u l-konservazzjoni ta' din l-istatwa. Fil-fatt sar, u mbagħad li xtaqt huwa li joħroġ ktieb b'dokumentazzjoni fuq id-dettalji kollha storiċi u anke waqt ir-restawr li sar. U jiena ktibt fuq id-devozzjoni popolari hawnhekk fl-isla. Hawnhekk jiġu ħafna nies minn Malta kollha u minn Għawdex u anke barranin għaliex din l-istatwa tiġbed ħafna devoti. Jiġifieri hemm ħafna wedit li saru u li l-poplu jattribujhom lil Ġesu Redentur. Imma illi nara hawnhekk nara ħafna konverżjonijiet, Claire, ħafna konverżjonijiet ta' nies li jidħlu imkisra fil-ħajja tagħhom u joħorġu minn hawnhekk kuntenti. Dan l-oratorju l-ewwel nies huwa xogħol tal-familja Zara. Għandek l-erba' pitturi huma ta' Francesco Zara bħalissa għaddej il-proċess ta' restawru u konservazzjoni u dan l-oratorju huwa ddedikat lil Kurċifiss, is-Santissimu Kurċifiss. Hemmhekk għandna wkoll il-Verolinjo, għandna biċċa mis-salib ta' Ġesu li wkoll għandna ċertifikat tagħha. Li ġara fil-gwerra, Claire, kien li s-saqaf ta' dan l-oratorju waqa', intlaqat wieħed mill-anġli, waqgħet l-art ukoll u kien hawn il-kannirja taħt. U dal-Kurċifiss kisret il-ħġiġa u dal-Kurċifiss baqa' hemmhekk. Ħaġa sabiħa li għandna fuq l-istatwa ta' hawnhekk li nistgħu ngħidu hija li ma nafux min għamilha. Għaliex din kienet instabet fost ħafna tifrik ta' bastiment u mbagħad kien hemm fuq il-bastiment kien hemm tnejn mill-isla u kienu talbu l-kaptan sabiex Lisa kienet għadha ma kelli l-istatwa tagħha u kienu talbu l-kaptan sabiex jirregalawha meta jitlu fil-port tal-isla. U bagħad hekk kien ġara kien nisa l-kappillan u
Ġifieri l-istatwa li ġiet minn il-baħar din, instabet. Instabet ma' tifrik ta' bastiment li kien tkisser. Nafu biss li hemm it-tip ta' njam huwa komuni ħafna fl-Awstrija, meta konna qed nagħmlu restawr tagħha fl-2017 għamilna test fuq l-injam. U ħaġa sabiħa wkoll li l-bambina hija biċċa njama sħiħa, mhix bil-biċċiet, ġifieri hija sħiħa mill-istess stok, mir-rasa sa saqajja, mbagħad il-globu li hemm kien sar minn Mariano Ġerada aktar tard. Biex tkun kompluta l-esperjenza tiegħi ġol Isla, għażilt li nibqa' hawnna li nżul ix-xemx u ngawdi ż-żernieq. U sbieħ il-jum għada filgħodu biżjara ġo dik li nafuha bħala il-Maċina, binja storika tas-seklu 16, illum mibdula f'lukanda li tħaddan l-istorja imżewqa b'servizz lussus u modernizzat permezz ta' restawrazzjoni li saret riċenti. And it goes with the bread. Thank you. Enjoy. Thank you. One of the best moments of life. Hawnhekk ħaniprova kċina li hija msemmija fil-Michelin Guide ukoll dan ir-restorant u il-kunċett tagħhom hu illi jikkreaw riċetti Mediterranji Maltin imma jtuhom dak il-modern twist u jġibuhom lok hekk meżè differenti ħalli inti tkun tista' taqsam kull ħaġa tista' dduq u taqsam minn tkun qiegħda. Ara dal-kappar żinguli. Il-vera qed inħossni turista f'pajjiżi stess. Bil-vantaġġ illi ta' Malti għalien ikolli ċ-ċans li niltaqa' mill-qrib man-nies tal-lokal li jilqgħuni biħġarhom fil-lokalità tagħhom.